Matul is-sena li għaddiet Malta rċiviet total ta' 1839 applikazzjoni għal status ta' refuġjat. Dan l-ammont li rċieva l-uffiċju tal-Kummissarju għal-Refuġjati jfisser tnaqqis ta' 4.6% fuq is-sena ta' qabel. Ir-riżulta dan minn statistika tal-uffiċju nazzjonali tal-istatistika fil-jum dinja refuġjati illi fija kien infisser kif matul l-2017 ma kienu rapportati l-ebda waslit bid-dajes f'pajjiżna b'20 persuna li kienu ċittadini ta' pajjiżi Afrikani inġabru minn helikopter waqt li kienu bejn sema u ilma u ddaħlu f'pajjiżna. Meta ġew analizzati l-applikazzjonijiet, Malta kienet ir-raba' pajjiż fl-Unjoni Ewropea li ras għal ras irċiviet applikazzjonijiet għal refuġju f'Malta. Qabel Malta kien hemm biss il-Greċja, Ċipru u l-Lussemburgu. Kważi 2/3 tal-applikanti kienu ċittadini ta' pajjiżi Afrikani, b'37.3% minnhom kienu ċittadini Libjani. Proporzjon kbir tal-applikanti kienu rġiel bl-età tagħhom tvarja bejn 18 u l-34 sena. L-Uffiċċju tal-Kummissarju għal-Refuġjati ipproċessa 1109 applikazzjonijiet bi 68.7% kienu garantiti deċiżjoni pożittiva mal-ewwel filwaqt li l-applikazzjonijiet l-oħra ġew miċħuda.